L-avukat Franco De Bono qal li Jeremy Harbinson l-ewwa persuna maħruba u lanqas xut li ma jistax jinstab, iżda huwa espert imqabbad mill-qorti. Żied li qabel intemmet l-inkjesta Vitals, Harbinson ġie ħafna drabi Malta bla ebda problema u huwa biss issa meta jrid jiġi jixhed illi beda jsib il-problemi sabiex jiġi Malta. Sejjaħ dan l-atteġġament bħala intollerabbli. L-avukat tad-difiża Charles Merċi qal li issa illi anke l-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qed jirrikonoxxi li Harbinson huwa indispensabbli. Skont il-Qorti Ewropea Drittijiet tal-Bniedem, xut indispensabbli għandu jkun fiżikament preżenti biex jixhed. Dr. Merċi rrimarka wkoll li din il-qorti tisħaq li kull akkużat għandu jkollu smigħ fi żmien raġjonevoli. Fis-seduta tal-erba' l-avukat Vince Gallia fisem l-eks Prim Ministru Joseph Muscat informa lill-Maġistrat Rachel Montebello li wara li raw il-messaġġi fil-mobile ta' Dr. Muscat jirriżulta li dawn huma ta' natura personali u marbuta max-xogħol. Spjega li waqt li l-eks Prim Ministru m'għandux problema b'dawn il-messaġġi, fl-istess ħin huma rilevanti għal kollox għall akkużi li hemm fil-qorti. Fid-dawl ta' dan Dr. Gallia talab lill-Maġistrat biex tordna li id-dejta li ttieħdet mill-mobile ta' Dr. Muscat ma tiġi bl-ebda mod imxandra fil-mezzi kollha tal-midja u jekk isir dan, min jippubblika xi ħaġa jkun qed juri disprezz lejn l-awtorità tal-qorti. Żied jingħad li jekk il-messaġġi jkunu pubblikati, Dr. Muscat ma jkun jista' jagħmel xejn għax huwa marbut b'ordni tal-qorti. L-avukati difensuri l-oħra qalu li mhumiex se jitolbu illi jingħataw il-messaġġi mill-mobile ta' Dr. Muscat.